Nhar is-26 ta' Diċembru tal-1988 instamet l-ewwel evidenza li setat tagħti indikazzjoni li wara l-esplużjoni fuq it-titjira numru 103 tal-Penem kien hemm idejn moħbija. 5 ijiem wara li l-ajruplan ikkraxxa fil-belt ta' Lockerbie viċin il-konfini Skoċċiżi minn fost it-tifrik inħarġet bagalja. Skont spekulazzjoni, il-kontenut tagħha seta' jkun fundamentali għall-investigazzjoni. Għalhekk il-bagalja ntbagħtet għal testijiet f'ċentru ta' riċerka tal-Gvern fosthom biex jiġi stabbilit jekk l-esplużjoni kienet kkawżata minn materjal splussiv li seta' tpoġġa fiha. Abbord l-ajruplan kien hemm 258 passiġġier u magħhom membri tal-kru il-koll tilfu ħajjithom. Traċedja li fiha tilfu ħajjithom ukoll 11-il persuna oħra għaliex l-ajruplan meta waqa' spiċċa fuq djar li fihom kien hemm in-nies. Aktarx li din il-bagalja hija l-istess waħda li kien fiha l-ħwejjeġ li nxtraw minn ħanut ta' Sliema f'Malta u li kienet kruċjali biex Megrahi instab ħati bil-każ ta' Lockerbie. 4 ijiem ilu Abdel Bazet għal Megrahi ta' dik li tkun meqjusa bħala l-aħħar intervista tiegħu fejn ħalef li hu qatt ma xtara ħwejjeġ mill-ħanut ta' Tony Gauci f'Ta' Sliema.